Minkejja li hemm iktar minn 10,000 kilometru f'distanza bejn iż-żewġ pajjiżi, Malta esportat lejn il-Ġappun iktar minn lejn kwalunkwe pajjiż ieħor barra mill-Unjoni Ewropea. ċifri tal-Eurostat tal-2018 juru li Malta esportat lejn il-Ġappun b'madwar 149 miljun euro. Dan ifisser li l-Ġappun kien l-iktar pajjiż barra mill-Unjoni Ewropea li Malta esportat lejh. Wara l-Ġappun ġew Singapore, l-Istati Uniti u Hong Kong. B'kollox, Malta għamlet b'aktar minn biljun euro f'negozju barra mill-Unjoni Ewropea u jammonta għal madwar 61% tal-esportazzjoni kollha. Dan huwa kważi fl-istess silma tal-medja tal-Unjoni Ewropea. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li terz tal-kummerċ Ewropew sar mal-Istati Uniti li ammonta għal 674 biljun euro. Il-pajjiżi Ewropej baqgħu l-iktar swieq ta' esportazzjoni għal Malta. Fuq quddiem il-Ġermanja b'400 miljun, l-Italja b'aktar minn 315 miljun u Franza b'aktar minn 270 miljun. B'kollox l-esportazzjoni interna mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ammontat għal 1,500 miljun euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.